aħna nemnu li dawn huma ħalli najdu għek vakanzi misru għalli l ħaddim għandhom jina tawlura. l-ura. Jina zmin najdu f'kull budget niproponuwa, t f'kull elezzjoni niproponua u naħseb jgħu ħagġa ta' li fl t instema n il il-dil-possibilta. Il-lumet l-absodisfazzjon, sodisfazzjon li għanna għven li sema, sema l-karba tal-ħaddima, u għal ħajkunu ħajkun un-trodotti, ħaj l dawn Dawn kienu l reazzjonijiet ta' zewġ trade unions maltin li ilhom mill-2005 f'karba biex il-festi pubbliċi li għaw minn il-ġimgħa jena ta' lura lil ħaddiema billi jiżdidu mal-lif. Issa it-talba tagħhom instemet. Wa li l-Partit Laburista propona propju fl-ewwel ħames prioritajiet jekk il-popli jerġa' il-fiduċja fit-tlieta ta' Ġunju. Is-sentiment mill-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin kien komuni. Dan kien dritt li fl-2005 -ma, s sera mill-ħaddima meta ma sarx l-ekim sejaħ pat soċjali minn Gvern nazjonalista. Għal 12 il-sana sħaħ, dawn għatma waqfu jipproponu li s-sistema tal-festi pubbliċi terġa tiġi fis-seħ. Iżda fi Kevin Camilleri, deputat segretarju ġenerali tal-General Workers Union, amministrazjonijiet preċedenti għatma widen bil-budget kull sena taħt amministrazzjoni differenti u l-lum għet gost li għanna għven li sama, sama l-karba, pratikament il-karba tal-ġemekazjoni għal l-karba tal-ħaddima, il-karba taħna dejem kienet li daw għandu minataw, għandu minataw l-ura, konna għadna l-kas għoddim la jellow, fejn kammek konna għedna li l-għven kien daħal fil-taħdidiet, fil-negozzjar li l unions si mal ma rispettivi u għammek kalla jellow kienet taħtna raġun, bizg amministrazzjoni preċedenti għatma twiden. A la vuelta de la yellow. dittejt li ismani l-unions għandu l-union ġewwa kiz unjax kif kien konna waħedna għandha raġun. Il-Partit Laburista jipproponi wkoll li kun diskuss jekk il-fess li hawn f'pajjiżna jingħadux mal-pakett sal-lif tal-ħaddiema jew tiddaħħalx sistema ta' bank holiday simili għal sistemi li ħadnu pajjiżi barranin. U dwar dan ikumenta l-President tal-Forum Unions Maltin Kevin Bonello. Milla trade unionistiku naħseb aħna kif ikun kunu nippreferu bank holiday. Ir-raġuni hija illi jista' jkollok postijiet tax-xogħol fejn il ma jkun fiex li għal-jom li jihdu l-lif. U ġili konna t batti bekki bejn l-employer u bejn l-impiegat, meta se l-lif u meta mus sej l ġili u għalawlek għalbek biex tiħu ġurnata l-lif, ġifri jiena nintendi li naqbel ma bank holiday. Pero naħseb li tista' jkun hemm formula anke aktar flessibbli li tidħol f'kollective agreement separati, skont il-każ imbagħad kif ikun. Hija priorità ukoll li anke n-negozji ma jnaqsux il-kompetittività war li l-proposta tidħol fis-seħħ. Palla ġemekeżjoni naħna l-estija diskussjonijiet, l-estiju kol biex daw jist kif saj għet jihlu biex kamistaj kun l-impat fuq l-azjendi taħna ma jkun xwijħet għawi u bsaħtu, etnejdu jistaw jihlu gradualment, imma jinn naħseb li meta jibdew da diskussjonijiet nkunu nevalwaw it-talbit kolla minnaħat għal-għven, xinuma biex dak li ju laħjar għal-membri taħna l-ħaddimat taħna aħna nkunu għet Illi naħseb it's a win-win situation fi realtà. Ġi naħseb kulħadd jibbenefika minn din is-sistema, anke għaliex ikollok sistema fejn kulħadd jaf meta hija bank holiday. Dik hija raġuni oħra għalfejn aħna naqblu mas-sistema tal-bank holidays fi realtà. Imma dan again jiġifier naħseb illi it's a win-win situation għal negozji speċjalment issa li għandhom iċ-ċans fil-festi.